Tinediet is-seba' edizzjoni tal-Premju Servizz bid-Bissima mill-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u għall-Affarijiet tal-Konsumatur l-MCCAA. Dan il-premju għandu lan li jirrikonoxxi servizz ta' eċċellenza mogħti lil konsumaturi mingħand azzjendi lokali tant li huma l-konsumaturi stess li jinnominaw negozji Maltin għas-servizz li joffru. Servizz bid-Bissima għandu 5 kategoriji ta' xiri li huma il-moda u l-usbuħija, is-supermarkets u ħwienet tal-merċa, prodotti elettroniċi u oġġetti ta' djar, bejja lokali online u servizzi tal-ivvjaġġar u ta' trasport. Il-chairperson tal-MCCAA, l-Inġinier Helga Pizzuto, innotat li ma' kull sena li tgħaddi dan il-premju dejjem qed iżid fil-popolarità. Is-sena li għaddiet kena 8500 votant li huma konsumaturi li ħassow li kellhom jagħtu l-vot tagħhom għal xi ħanut jew negozju li nqdew tajjeb minnu u dis-sena nixtiequ niksru dar-rekord. U allura din inħeġġu n-nies biex jidħlu fil-website tagħna u fuq il-Facebook page tagħna jaraw id-dettalji tal-kompetizzjoni. Il-Ministru responsabbli mid-drittijiet tal-konsumatur Giulia Farrugia Portelli innotat kif permessi dan il-premju dawk li jagħtu servizz ta' kwalità ikunu inċentivati u jispikkaw saħansitra anke mill-kompetituri li lil minn xtutna. Irdu nkomplu nimmiraw biex negozji f'pajjiżna jimmiraw għal servizz ta' eċċellenza u il-protagonisti f'dan kollu huma l-konsumaturi nfushom stess. Li qed ikunu huma illi jistgħu jinnominaw lil dawk l-azzjendi li jħossu li verament taw servizz ta' kwalità u superjuri. Il-votazzjoni mistennija tinfetaħ għal pubbliku it-3 u 21 ta' Ġunju u tibqa' miftuħa sa 19 ta' Lulju. Kull min jixtieq jinnomina xi negozju jista' jagħmel dan fuq is-sit elettroniku servizz bid-bissima.mccaa.org.mt.